Wara qudiesa solenni fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan, il-Qdusija tiegħu il-Papa Franġisku wasal messaġġ ta' paċi lid-dinja kollha. Fl-urbi orbi mit-tieqa tal-Palazz Apostoliku, il-Papa Franġisku qal kif qalbna għandu jkollna l-paċi magħna nfusna u mal-oħrajn. Ir-Raj tal-Knisja Kattolika semma kif fil-ħajja ta' kuljum iridu naħsbu fl-ifqar fost il-fqar, naħdmu għall-ġustizzja u jkollna kuraġġ biex naħfru lil ħadd ieħor ħalli tonqos il-mibeda. Cari fratelli e sorelle, buongiorno, buon anno. E oggi si celebra la giornata mondiale della pace. La pace è insieme il dono dall'alto, è frutto dell'impegno condiviso. Il dono dall'alto va implorata da Gesù, perché da soli non siamo in grado di custodirla. Possiamo costruire veramente la pace solo se l'abbiamo nel cuore. Fil-jum li l-liturġija tal-Knisja tfakkar lil Marija, il-Papa Franġisku talab lil Alla biex jagħtina kuraġġ f'dawn iż-żminijiet diffiċli li qed ngħixu fihom minħabba l-pandemija u qal ħsibijiet jmorru mal-ommijiet żgħar li qed ikollhom jaħarbu l-pajjiż bit-trabi minħabba l-konflitti. U d-dimmijiet ta' nies is-suċċessur ta' Pietru temm il-messaġġ tiegħu billi qal li kulħadd għandu jżomm f'moħħu li f'kull azzjoni li jwettaq jara li jġib bidla pożittiva.